Malta hija fost l-aqwa 10 pajjiżi biex nies li refgħu mix-xogħol jiġu jgħixu ħajja aktar serena. Fl-indiċi tal-Annual Global Retirement Index għal din is-sena li għamlet rivista notorevoli International Living, Malta tpoġġiet fid-9 post u l-ħajja li toffri lil min jgħix fiha ġiet deskritta bħala feliċi u sabiħa. Ir-rivista Irlandiża ta' fama internazzjonali ilha 30 sena tigwida persuni li jixtiequ jirtiraw f'pajjiż ieħor u issa nnotat bosta aspetti pożittivi f'pajjiżna fosthom il-livell tgħixin għoli, is-servizzi eċċellenti tas-saħħa, l-infrastruttura tal-aqwa klassi, l-istorja rikka u l-arkitettura li żejjen kull rokna ta' pajjiżna. Ma jonqos li jissemma t-temp Mediterranju li jagħmel il-klima f'pajjiżna aktar pjaċevoli għal dawk li jfittxu x-xemx. Hawn nissemmew ukoll il-festi tradizzjonali ta' pajjiżna kif ukoll l-ikel bnin li kapaċi toffri artna u l-baħar li dawwarna. Hawn kienu notat ukoll il-prodotti lokali friski huma l-aktar infittxija u disponibbli anke f'supermarkets, apparti li l-prezz tal-ikel f'Malta huwa mal-25% anqas minn dak fl-Istati Uniti. Dan l-indiċi li jsir breqqa minn persuni li jkunu għamlu żmien twil jgħixu f'pajjiżna u jkunu studjaw sal-iċkel dettall għamel referenza wkoll dwar it-trasport pubbliku. Iddeskriva trasport pubbliku bħala wieħed effiċjenti u bi prezzijiet raġonevoli u li għalhekk kull min jixtieq jirtira f'pajjiżna m'għandux bżonn karozza privata u minflok juża trasport pubbliku. Il-fatt li l-Ingliż huwa t-tieni lingwa f'pajjiżna kompla jagħtina vantaġġ għal barranin li qed jikkunsidraw residenza permanenti f'Malta jew għawdex. L-istudju klassifika wkoll il-Kosta Rika bħala l-aqwa post fejn wieħed jirtira din is-sena.